Is-sitwazzjoni tal-kirri u x-xiri tal-propjetà f'Malta saret preokkupanti u llum is-sitwazzjoni ijar milli kienet żminilu. Għal dan id-direttur il-ġdid tal-Karitas Anthony Gatt f'intervista mal-ġurnalist u editur Joe Kassar fil-Gazzetta Il-Moment, meta kien qed jitkellem dwar l-isplużjoni tal-prezzijiet tal-kiri u konsegwentament anke tax-xiri tal-proprjetà, Anthony Gatt qal li meta nħatar direttur tal-Karitas beda jirċivi telefonati, emails u messaġġi minn nies li ma jafhomx b'appelli biex il-Karitas taħdem fuq il-problemi tal-kiri. Anthony Gatt qal li hemm faċex ta' nies li qed ibatu ħafna peress li għandhom dħul baxx u fl-istess waqt iridu jħallsu kera sostanzjali u rrakkonta dak li qaltlu persuna li qed ikollha tmur tiekol f'dar Papa Franġisku għax jekk ma tagħmilx hekk tispiċċa ma tikolx peress li l-flus kollha tagħha qed imorru biex tħallas il-kera li għandha. Gatt esprima l-biża tiegħu li l-quddiem se naraw iktar nies bħal dawn. F'esperjenza oħra li rrakkonta, id-direttur tal-Karitas qal li anke hemm min qed jiddeċiedi li ma jbeħx lill-Maltin biex minflok ibeħ lill-barranin biss. Żied jgħid li f'dan l-iżvilupp ekonomiku hemm nies li qed jistanu u nies li qed jitgħafġu. Min għandu l-proprjetà xi jbih jew xi jikri qed jaqlaħħa sew, imma minnu fuq il-faċċa l-oħra kostrett li jixtri jew jikri imqar post żgħir jinsab niżel l-isfel brata maġna fil-kwalità tal-ħajja tiegħu, temm jgħid id-direttur tal-Karitas Anthony Gatt.